Esperti forensiċi fil-qorti konfermaw li l-fdalijiet li nġabru minn fuq ix-xena tad-delitt mill-bidnija kienu ta' Daphne Caruana Galizia. Dan joħroġ minn testijiet ta' DNA li ġew preżentati fil-qorti mill-espert forensiku Mario Scerri waqt it-tkomplija tal-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' tliet akkużati mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizia. Dr. Scerri spjega li l-katavru nstaf diversi biċċiet bil-pala tal-it il-leminija u r-riġel tal-vittma jinstabu l-eqreb tal-fdalijiet tal-karozza. Flimkien ma' Dr. Mario Scerri xedu wkoll Professur Mary Therese Camilleri Podesta u t-tabib Ali Safras li fl-20 Ottubru għamlu l-autopsja fuq il-katavru tal-vittma. Huma ikkonfermaw li l-vittma mietet kawża ta' ġrieħi magħmula minn splużjoni. Fis-seduta tal-ħamis filgħodu xehed ukoll Mario Buttigieg li kien responsabbli miż-żamma tal-karozza wara l-isplużjoni. Huwa ppreżenta l-logbook tal-ispezzjonijiet kollha li saru fuq il-karozza meta kienet qed tinżamm fil-garaxx tal-Pulizija. Fil-qorti xehed ukoll l-ekspettur tal-Pulizija Alexander Miruzzi li xehed dwar sentenza li ngħatat fl-2006 fil-konfront ta' Vince Muscat. Din is-sentenza kienet dwar traffikar illegali ta' safar. Dan sar wara li fl-aħħar seduta il-prosekutur ewlieni Keith Arnaud ppreżenta 3 sentenzi mogħtija fil-passat sabiex jikkonferma li l-akkużati huma riċedivi. Xehed ukoll uffiċjal tal-Forzi Armati ta' Malta, Joseph Bondin, stazzjonat fit-taqsima tal-esplussivi. Huwa ikkonferma kif malli waslu fuq ix-xena tar-reat raw li ma fadal l-ebda splussiv. Żied li fis-6 ta' Diċembru t-taqsima għamlet tfittxija intensiva f'garaxx fil-Mosta għal xi komponenti simili għal dawk li ntużaw fil-bomba. Is-seduta bdiet bil-Maġistrat Claire Staffraċ Zamit tilqat talba ta' Alfred De Giorgio li jikseb kopja tad-dokumenti biex jesebihom quddiem il-Qorti Kostituzzjonali. Il-każ ikompli f'Settembru.